Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isbaħ. U nawguralkom ukoll l-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna uftitor ser jibda Prime Time tal-lejla. L-lejla ser nospita lil Paul Degwara. Paul huwa l-President sezzjoni Motocross fl-Assoċjazzjoni Sport Muturi u Karozzi. Assoċjazzjoni li tottil fuq minn 1000 membru. Kollha kemm huma passjoni komuni. Passjoni għal-muturi u għal-karozzi. B'mod personali, Paul ilu l-fuq minn 25 sena jikkompeti fil-motocross. Paul jemmen li ċavetta għal-futur fl-sports tal-karozzi u tal-muturi u mal-edukazzjoni u d-disciplina. Niltaqgħu ma' Paul minn hawn ftit ieħor għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal Prime Time illum il-15 ta' Diċembru. Jekk tot fadal biss 16 il-ġurnata biex is-sena 2022 tispiċċa. Jekk għadek ma bdejx taħseb fir-riżoluzzjonijiet, issa l-mument li taqbad taħseb naqra serjament u tibda tfassalhom. Il-mistieden tiegħi tal-lejla ilu l-fuq minn 25 sena jikkompeti fl-isport tal-motocross. Miegħi il-lejla is-Sur Paul Degwara. Kif int, Paul? Ok, grazzi. Is-sera tat-tajba. Grazzi tal-aċċettajt l-istadina, tista' takkomoda ruħek. Jiena ħanieħu posti wara d-desk tiegħi, bdejt insemmi riżoluzzjonijiet, wasalna fl-aħħar tas-sena. Tagħmel riżoluzzjonijiet jew xejn? Nagħmel, però mhux speċifikament fl-ewwel tas-sena. Nagħmelhom matul is-sena ngħidlek il-vera. Biex ovvjament iżomm magħhom imbagħad m'hemmx għalfejn li tibda sena ġdida. Prova. Paul, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Tradizzjoni ta' Prime Time isem ikun jom? Paul Degwara. Paul Degwara. Data ta' twelid? Fl-10 ta' Jannar 1977. 1977, ġifri x-xahar id-dieħla ħatala 46 ħatala. 46, iva. Kalkulaj tajjeb. Fejn inti mwieled? San Ġiljan. San Ġiljan. Residenti? Resident Santa Venera. Santa Venera. Professjoni? Mekkanik tal-muturi. Mekkanik tal-moturi. Kif ukoll President tas-sezzjoni tal-Motocross fl-Assoċjazzjoni Karozzi u Muturi, Sports Karozzi u Muturi. L-assoċjazzjoni kienet waqfet fis-snin 80 jekk ma ser żball. Iva, fl-1985, kun eżatti. Toddu l-fuq minn 1000 membru. Iva. U taħt ovvjament taħt l-sports tal-karozzi u muturi mbagħad hemm numru ta' disċiplini u xek li jaqgħu taħtkom. Iva, fil-kumpless tagħna nospitaw iktar minn seba' differenti ta' kompetizzjonijiet, kemm karozzi kemm muturi. Biżi ħafna biex ngħidlek il-vera. U kull disċiplina mbagħad naħseb terġa' tinqasam f'sezzjonijiet differenti u xek. Eżatt, fil-fatt jiena rappreżentant il-President uffiċjali tal-motocross, sezzjoni motocross, u bħal sezzjonijiet li hemm tal-motocross hemm tal-autocross hemm disċiplini oħra muturi u karozzi vari. Kull sena tieħdu ħsieb li trakkatakom ta' qali tbidluha titrasformawha. Iva. Għalfejn importanti li tagħmlu hekk, Paul? Importanti li taġġorna mal-sports. Xufiera riders li jkollok jagħmlu progress u inti ovvjament once li jagħmlu progress huma tagħmel progress inti bil-korsa li tihom. Il-vantaġġ ta' korsa li nużaw aħna li mhix asfaltata, allura tista' tbiddilha ma' żmien, tqalleb il-ħamrija, tagħmel sabiħ, tikkultiva. U challenges tar-rampi mbagħad tagħmelhom skont id-domanda tal-livell li għandek fix-xufiera. Bħala assoċjazzjoni b'mod kontinu tnidu courses differenti għal membri tagħkom. Il-courses ikunu teorija biss jew jkun hemm il-prattika wkoll? Teorija u prattika. Għalfejn importanti li żżomm il-membri aġġornati, Paul? Ovvjament dejjem ħajkollok il-ġodda, għalkemm aħna nippruvaw dawk li għandhom esperjenza jgħinu lil ġodda
Però li ġib persuna ta' professjoni huwa tant importanti għaliex u jkun trenjat kif għandu jitrenja l-żar mod speċjali u aħna nitlu anki mhux ġast it-teorija u l-prattika bil-mutur, però nitlu f'nutrition u huwa disċiplina sportiva. Sejlek fil-fatt id-disciplina tħarsu lejha b'mod holistiku, ġvera. Il-kampjonat tal-motocross dak jibda f'Ottubru u jibda jew f'Novembru, meta jibda? Normalment jibda l-aħħar ta' Ottubru, dejjem it-templi kif jippermetti, però aħna nagħmlu data fissa jekk trid jagħmel dulluvju biex ma ssirx l-event, għaliex jiġi perikolus imbagħad. Il-kampjonat tal-motocross il-mod kif jaħdem huwa li inti jkun hemm numru ta' tliela u xekka. Iva. Kull tellieqa jkollha punti abbinati magħha, però mbagħad kull tellieqa b'mod individwali xorta waħda jkun hemm il-premijiet u xekka. Eżatt, inti kull tiġrija għandek l-events tal-ġurnata bil-punti tagħha u joħroġ ir-rebbieħ fiha ta' kull kategorija għax għandna klassijiet differenti. Imma dawk il-punti jinġabru matul is-sena biex imbagħad joħroġ il-champion tas-sena ta' kull kategorija. B'mod personali ilek il fuq minn 25 sena tikkompeti fil-motocross. Ejwa. Però l-adrenalina fl-sports tal-karozzi, il-veloċità minn hemmhekk iġġiba. L-adrenalina ġiba mill-veloċità u xek fl-sports tal-karozzi. Iva, fil-każ tal-moturi u anke karozzi tnej ġiba mill-veloċità hija xi ħaġa li hemmhekk turik meta tkun żgħir għalfejn tixbet lej dawk l-affarijiet, għaliex ikollok dik l-adrenalina għall-ispidu. Mugello l-Italja jġiblek memorji sbieħax, fil-fatt hemmhekk irnexxielek tagħmel fost l-iktar challenges komplessi u xek. Iva, dak kien livell iktar internazzjonali, mhux bil-motocross, però circuit bike, motor sportiv ta' veloċità. Trek MotoGP li jisuqu vordiri World Champions fiha. Kien esperjenzi tlajt iktar minn darba, però ovvjament dejjem tit-target jagħti kull meta tmur aħjar. Imma ovvjament iktar saru diffiċli affarijiet. Paul, meta tkellimna biex nippreparaw għal-lejla, tkellimt kemm int personali l-viżjoni tiegħek kif ukoll il-viżjoni tal-assoċjazzjoni tagħkom. Kemm il-darba semmejt li ċ-ċavetta għall-futur tal-isports hija d-disciplina u l-edukazzjoni. Iwa, nibqa' nikkonferma. Meta ikollok grupp ta' nies li jifmu l-kunċett ta' rispett lejn xulxin, l-indafa tal-post, huwa importanti għaliex il-progress tal-isport per se jikber minn kull angolu. Vordiri għandek il-kompless qed jikber, il-level tas-sewqan qed jikber. U anki il-rispett minn jiġi jarana, rispett staturi, qed jaraw ambjent familjari. Jibqgħu pjaċir li anki ħeġġu tfal tagħhom illa li xjarawk organizzat. U dik hija ċavetta li meta jkollok dawn l-affarijiet pożittivi flimkien. Hemmhekk ovvjament jista' jikber il-futur. Paul, jien nirringrazzjak ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi illejla nawguralek il-festi tajba, ovvjament il-festi tal-miliet mill-isbaħ lilek kull membru kollha tal-assoċjazzjoni tagħkom. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi illejla. Fil-fatt grazzi għal Fior de Vita li kellna selezzjoni sabiħa ta' varjetajiet differenti ta' mozzarella cheese li jekk żgur tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ toma perfetta ħadd titlaq minn hawnhekk b'ħafna tomi tajbin. Għax fil-fatt grazzi għal Jowkiti għandna selezzjoni ta' tejiet naturali għalik ukoll biex talaq il-ġurnata bl-iktar mod rilassanti, kif ukoll grazzi għal Matalan ħandaħluk fl-atmosfera tal-miliet fiċ-ċert grazzi għal Matalan bi stocking filler biex issa ovvjament fi żmien tal-miliet imbagħad tkun tista' tara r-rigali kollha f'daqqa. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ħeġġeġkom tiqgħu hemmhekk ħammorru loqfa żgħira ta' riklami prime time ħajkompli dal-waqt. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tipprovhom. Blaġina, akwa e farina, għat ma dizappuntajt kemm meta nagħmel it-torti u anke l-pizza. B'akwa e farina fil-kċina qed inħossni avventuruża fil-kliet, fl-appetizers u anke l-ħelu. Is-sigriet tiegħi akwa e farina. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager.
We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. There's more to love at Matalan. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopa pommima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopa friski pommima. Soup so good, everybody wants some. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless impact wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger. Għal prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. Jennifer Mac Beauty Salon huwa post fejn nofru aktar minn servizz wieħed li huwa relatat mal-beauty treatment, kemm facials, cool peels, ukoll nagħmlu eyebrows, lashes, laser hair removal u anke tattoo removal. Hawnhekk li sbaħ ħaġa naraw in-nies kuntenti, kemm jekk tejbu l-ġilda tagħhom bit-trattamenti tagħna kif ukoll jekk saru kapaċi iżjed jagħmlu l-makeup bil-makeup courses li nagħmlu apparti minn hekk għal meta jiġu hawnhekk biex nieħdu ħsiebhom għal dik l-okkażjoni speċjali. Senta, dan il-miliet nixtieq iġġib li xi ħaġa speċjali ħafna. Nixtieq xi ħaġa Maltija, briħat fuq. Insomma, nixtieq xema nemnem għax tibqa' tintuża u għalhekk ser tibqa' tnemnem fil-familja tagħna. Nemnem xema artiġjanali magħmula b'imħabba. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża għall-ewwel darba qed jittrasforma l-Park tas-Salina f'villaġġ maġiku tal-miliet b'tema ambjentali bl-isem Christmas in the Park. L-għan ta' dan l-avveniment huwa li apparti milli tkun esperjenza divertenti għall-familja kollha, dan il-villaġġ għandu l-mira li jippromuovi prattiċi favur l-ambjent matul dan il-perjodu sabiħ tal-miliet. F'dan il-villaġġ ser ikun hemm divertiment tal-familja kollha, fosthom ser issib għażla ta' attivitajiet edukattivi għat-tfal, opportunità li jsiru jafu aktar dwar istajja sostenibbli kif ukoll lob tradizzjonali. Il-kbar jistgħu jgawdu minn prestazzjonijiet u shows minn kantanti stabiliti fuq il-palk prinċipali. Fil-Park tas-Salina, fi Christmas in the Park, tista' tesperjenza foresta maġika. Iva, smaj tajjeb, parti minn dan il-park qed jiġi trasformat f'foresta maġika. Ma jistax jonqos li tiltaqgħu wkoll ma' Santa Claus fit-tinda tiegħu u tieħdu l-opportunità li tgħidu kelma jew tnejn miegħu. Fi Christmas in the Park ħassib ħafna tomit tajbin. Fil-Park tas-Salina ħassib ukoll passaġġ illuminat tal-miliet fejn ser ikun hemm diversi speċi ta' annimali fejn wieħed jista' jsir jaf aktar dwar il-fkieren tal-baħar, orsijiet polari, pingwini u ħafna aktar.
Esperjenza maġika li wieħed żgur m'għandux jitlef. Ħajkolkom ukoll l-opportunità li tiltaqgħu ma' karattri divertenti waqt dan il-villaġġ. Titilfux din l-opportunità unika, niżlu dawn id-dati fid-djarju tagħkom. Christmas in the Park. Sal-ħadd 18 ta' Diċembru fil-Park tas-Salina. Niltaqgħu. Nilqakom lura għal prime time qabel ma nkomplu nfakkarkom li llum għandna kompetizzjoni flimkien ma' Benessere Spa. Jekk tidħlu fil-paġna tal-Facebook tiegħi, hemmhekk ħassibu domanda sempliċi ħafna li jekk tirrispondu tajjeb grazzi għal Benessere Spa tistgħu terbħu trattamenti biex tirrilassaw. Idħlu fil-paġna ta' Facebook owenbonnici.tv u hemmhekk irrispondu għad-domanda li ħassibu. Minn hawnhekk nawguralkom ir-risq u jalla tkunu intom ir-rebbieħa grazzi għal Benessere Spa. Esprit, Level 1 at the point. Qabel ma nħallikom il-lejla nixtieq nfakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Ommima biex tipparteċipaw faċli ħafna. Tridu tieħdu ritratt tal-iskreens tagħkom bħalissa, ġifieri pratikament taqbdu l-mobile bħalissa, ħudu ritratt tal-iskrin tagħkom u dak ir-ritratt li tieħdu waqt li għaddej l-appell ta' Sopop Friski Ommima, tridu tibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għas Sopop Friski Ommima jista' joħroġkom rebbieħa. Qed nistenna l-parteċipazzjoni tagħkom u nawguralkom ir-risq. Grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, nawguralkom il-lejl tajjeb u niltaqgħu għada. Saħħa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Prime time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist.